Matul l-aħħar sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu spikka l-intervent tad-Deputat Nazzjonalista Mario Galea. Illi skontu il-Ministeri saru qishom il-programm ta' Barney. Meta tfal tiegħi kienu żgħar, kienu jaraw teleserji minn filgħodu sa flaxija kien jismu Barney. U qed ifakkarni fihom għax biċċa minn Barney tajt. I love you, you love me, we're a happy family. Tkellem ukoll il-Kunsillier John Bonello illi appella biex il-Partit Nazzjonalista ma jibqax staġnat fil-passat. Jekk se nibqgħu inħarsu lura, ħanibqgħu staġnati fejn aħna. Issa huwa ċans li nagħlqu l-kapitlu hawnhekk u nħarsu l-qoddim. Iżda dan l-appell waqa' fuq widnejn torox tal-Kunsilliera l-oħra fosthom tad-deputati Mario Galea u Xarlo Bonnici. Fisem it-tixwix, Mintof, fisem it-tixwix, Mintof kien iġġustifika l-ħruq tat-Times. Fisem it-tixwix, Mintof kien iġġustifika tkissir tad-dar ta' Edifen Akadami. Ifret u Renja, logħba li labuha fost taħrajn fl-istorja Ġulju Ċesari, Napoleon u Re Luigi 11. Spikkat l-arroganza tad-Deputat Nazzjonalista Xarlo Bonnici li għażel li jwissi lill-Prim Ministru. Ma nafx fejn il-kamera ma li Dr. Joseph Muscat ngħidlu read my lips. Ħadd mhu se jixtri s-silenzju tagħna lanqas fil-Parlament Dr. Muscat. Minnaħa tagħha l-kandidata nazzjonalista Ingrid Brownrigg qalet li anka min imur jixtri xi ħaġa x'jilbes qed jieħu deċiżjoni politika. Ejjew nuru liż-żgħażagħ lil dik it-tfajla li għadha sejra tixtri libsa, ejjew ngħidula li dik hija wkoll deċiżjoni politika għalik li tirrifletti deċiżjoni politika. Mingħajr ma semma ismijiet il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco kellu kliem qiebes għall-amministrazzjoni ta' qabel immexxi minn Lawrence Gonzi. Bl-eks Ministru Joe Cassar jgħid li huwa għandu fiduċja fit-tmexxija preżenti. What a team! What a team! Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech ħeġġeġ il-Nazzjonalisti sabiex jaħdmu flimkien għaliex anka Alla huwa mal-Partit Nazzjonalista. Nemnu fila nfusna għaliex ejjew flimkien għax Alla magħna, ejjew ħanerġgħu nerbħu żgur. Fid-diskors tiegħu tal-eluq tal-Kunsill Ġenerali, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil sejjaħ lill-amministrazzjoni tiegħu bħala tim ġdid u dan minkejja illi it-tlet l-ogħla karigi huma magħmulin minn deputati illi ilhom is-snin fil-Partit Nazzjonalista. U hekk dejja li t-tim il-ġdid tal-ogħla uffiċjali tal-partit. Lil Beppe Fenek Adami, minn hemm Beppe, lil Mario De Marco, il-Viċi Kap responsabbli għall-affarijiet tal-partit Beppe. Lil Mario, Viċi Kap responsabbli għall-affarijiet parlamentari. Lil Chris Said, is-Segretarju Ġenerali il-ġdid.